Ibiss bidla assoluta fosthom fl-infrastruttura, fl-amministrazzjoni, fir-riżorsa umana, fit-taħriġ u fit-tamir li tista' twassal għar-riforma li għandu bżonn il-ħabs, partikolarment wara li l-Ministru Byron Camilleri u l-Ministeru tiegħu ilhom ġimgħat jitfgħu l-problemi taħt it-tapit u kien biss issa li nħoloq bord li għandu janalizza mill-qrib il-kundizzjonijiet f'din il-faċilità. Hekk qal il-Journal Times of Malta fl-editorjal tiegħu li fost l-oħrajn fakkar kif fl-aħħar 3 snin 12 priġunier mietu b'mod misterjuż waqt li kienu fil-ħabs fosthom b'suwiċidju. L-aħħar każ li nafu bih kien dak tal-ġimgħa li għaddiet fejn priġunier ta' 30 sena iddaħħal l-isptar Mater Dei f'qagħda kritika wara li pprova jneħħi ħajtu bidejh. Il-ġurnali fakkar li minn meta Alex Dalli nħatar direttur tal-ħabs, is-sitwazzjoni marret allar tant li issa tidher li saħansitra tinkwieta lill-gvern stess li tefgħu f'dik il-kariga. Faċilità vendikattiva ta' Gordin, għax veru qed jagħmlu kif jivvendikaw mill-priġunier. L-editorjal jirrimarka wkoll kif fil-bord tal-inkjesta li ħoloq il-gvern hemm persuna li għadha kif irriżenjat mill-bord tal-governanza tal-ħabs. Bil-ġurnal jinnota kif ironikament din il-persuna ma riżenjax mit-tmexxija tal-ħabs biex tassumi responsabilità għall-atroċitajiet li saru iżda biex tkun parti mill-bord tal-inkjesta. Dan f'konflitt ta' interess la darba liġi titlob lil bord biex jara li tkun implikata politika dwar is-servizzi korrettivi kif ukoll strateġija dwar il-maniġar tal-faċilità. Fi kliem sempliċi, dak li suppost din il-persuna kienet titħallas biex suppost tagħmel waqt li kienet fil-bord ta' tmexxija tal-ħabs. Il-ġurnal kompla li riforma teħtieġ li twassal għal faċilità li tagħti kastig, iżda anke li tara li min iwettaq reat jinbidel f'persuna ħjar. Għal daqsantu importanti li l-awtoritajiet jaraw li timbena sistema fejn il-priġunieri jkunu verament riabilitati u mogħtija ċans ieħor biex integraw fis-soċjetà. Għax bħalissa is-sistema qed twassal biss biex tum il-jom u uħud minnhom tħarraxhom aktar.